Sa tmiem frar li għadda jirriżulta li d-depożiti mal-banek lokali tan-negozji li jaħdmu f'bosta oqsma kienu jqarbu lejn 3 biljun u nofs euro, kważi 312 miljun euro aktar minn frar tas-sena l-oħra. Dan skont tarif parlamentari li ngħata mill-Ministru għall-Finanzi u x-Xogħol Clyde Caruana fuq mistoqsija tad-deputat Glenn Bedingfield. Il-Ministru Caruana semma 14 qasam li fih jaħdmu il-kumpaniji u li għandhom id-depożiti tagħhom fil-banek. Jirriżulta li 10 minnhom raw żieda fid-depożiti fosthom żiediet qawwija meta mqabbla ma' frar tas-sena l-oħra qabel faqqet il-pandemija. L-akbar żieda impressjonanti frott anke l-għajnuna li tal-Gvern biex iżomm in-negozji għaddejja ġiet fis-settur tal-manifattura. Fil-fatt sa frar li għadda f'dan is-settur, id-depożiti kienu jammontaw għal 312 miljun euro, 87 miljun u nofs euro aktar minn frar tas-sena l-oħra. Kumpaniji li jaħdmu fil-qasam tal-informazzjoni u tal-komunikazzjoni wkoll raw żieda fit-depożiti tagħhom u fil-fatt fi frar li għadda id-depożiti żdiedu b'37 miljun u 200 elf euro meta mqabbel max-xahar eżatt ta' qabel faqqa l-ewwel każ ta' COVID-19 f'Malta. Oqsma oħra li raw żieda notevoli fid-depożiti kienu dak fil-qasam tal-agrikoltura u s-sajd u anke negozji involuti fit-tiswiet tal-vetturi u muturi. Anke s-settur tal-arti, divertiment u rekreazzjoni minkejja l-pandemija ra żieda ta' kważi 35 miljun euro fit-depożiti fil-banek. F'dan is-settur kien inkluż il-logħob online. It-tnaqqis fid-depożiti kien ġej f'erba' oqsma li jaħdmu fihom in-negozji, fosthom dawk li jaħdmu fil-qasam tat-trasport u l-ħażna li naturalment il-pandemija xekklitu xi ftit. Mit-tarif parlamentari wieħed jinnota wkoll li tnaqqis fid-depożiti fin-negozji fil-qasam tal-akkomodazzjoni u s-servizzi tal-ikel kien wieħed minimu ta' inqas minn 10 miljun euro. Hawnhekk wieħed jista' jattribwixxi dan għall-għajnuna kostanti li baqgħet il-Gvern anke bil-COVID wage supplement lil tar-ristoranti, tal-bars u lill-lukandiera. Dawn mistennija jkunu fost l-aktar li se jgawdu anke bl-aħħar inċentivi li ħabbar il-Gvern biex minn Ġunju pajjiżna jibda jiġbed leħ turisti b'mod sigur u sostenibbli.